Aktar minn 115 tunnellata ta' tappijiet tal-plastik diġà nġabru mill-iskejjel fil-kampanja Nirriċikla għall-Istrina. Riżultat li wassal biex il-kumpanija Greenpack testendi din il-kampanja għall-istabilimenti u n-negozji. L-estensjoni tal-kampanja tnedit fil-Palazz tal-President ta' Malta. Is-Senior Manager ta' Greenpack Denise Brinkat qalet li din il-kampanja qed issejjaħ lil kumpaniji privati u stabilimenti soċjali biex jestendu r-responsabiltajiet tagħhom ta' riċiklaġġ u jħeġġu klijenti jiddepożitaw it-tappijiet b'risq l-istrina. Dawk li jixtiequ jipparteċipaw kull m'għandhom jagħmlu huwa li jimlew formola. Faċli ħafna biex jipparteċipaw kemm jimlew flyer bħalissa qegħdin jitqasmu flyers fil-stabilimenti, però minn ma jirċevix ukoll jista' jidħol fil-website ta' Greenpack u jiniżilha minn hemmhekk, jimlew il-formola flimkien ma' reġistrazzjoni, l-ammont kont il-stabiliment hemm imniżżel fil-flyer ukoll, kemm jimlew il-formola plus il-reġistrazzjoni u jibgħatuha lil Greenpack. Il-Ministru għall-Ambjent u l-Iżvilupp Sostenibbli José Herrera qal li minn studju li jagħmel il-Ministeru tiegħu ħareġ li f'Malta jintużaw 90 miljun fl-ixkun minerali li jfisser 90 miljun tapp tal-plastik. Ammont li jista' jkun tajnuna għal Malta Community Chest Fund Foundation, fl-istess waqt li tikkumplimenta l-ħidma li qed issir biex ikun ippreservat l-ambjent. Min-naħa tagħha l-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka ħeġġet lill-pubbliku biex fl-istrina ta' din is-sena b'ġebla waħda jolqod żewġ safar, jippreserva l-ambjent u jgħin lil minnu fil-bżonn. Din il-kampanja hija maħsuba biex tkompli tagħmel aktar ġid li allura niġbru dat-tappijiet tal-plastik ħalli innaqsu mit-tniġġis fl-ambjent tagħna, imma wkoll nkunu nistgħu permezz hekk ikun hemm kontribuzzjoni lejn il-Malta Community Chest Fund Foundation ħalli nassiguraw li jkollna l-fondi meħtieġa kollha jrid tas-sena d-dieħla għal dawk fost ħutna Maltin u Awċin jistgħu jiġu bżonn.